Is-Sibt it-Tajjeb. Nilqakom għall-Qudiesa tal-lum immexxija minn Monsinjur Joe Bajjada, il-President tal-Kapitlu tal-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum qegħdin nagħmlu t-tifkira ta' tliet aħwa, Marta, Marija u Lażru. Nafuha l-istorja ta' kemm kienu ħbieb ma' Ġesu, kemm Ġesu kienu ħobb jgħaddi id-dar għandhom għal ftit mistrieħ. Ġesu daħal fraħal u waħda mara jisimha Marta laqatu għandha. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa ħuti ejjew nitolbu maħfra l-Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Inti triq li twassalna għand il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int il-ħajja li bija ngħixu fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħen għalin Alla li jista' kollox, jaffrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, ibnek Ġesu oġbok li Santa Marta, Marija u Lażru jilqawk għandhom bil-qalb. Bit-talb tagħhom atina li naqdu bil-fedeltà lil ħutna kollha fi Kristu biex inti tilqana għandek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, ejjew inħobbu l-xulxin, għax l-imħabba ġejja minn Alla u kull min iħobb mwielet minn Alla u jaraf lill-Alla. Dak li ma jħobbx ma rafx lill-Alla, għax Alla mħabba. B'dan deritilna l-imħabba ta' Alla, għax Alla bat lill-ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba, mhux għax aħna ħabbejna lill-Alla, imma x'ħabbna hu u bat l-ibnu bħala tpattija għal dnubietna. Eżis, jekk Alla ħabna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu l-xulxin? Lill-Alla għadu ħadd ma rah. Imma jekk inħobbu l-xulxin, hu jammar fina u mħabbtu ssib il-milja tagħha fina. B'hekk nafu li aħna namru fih u hu fina, għax tagħna sem mill-Ispirtu tiegħu. Aħna rajna u nagħtu xhieda li l-Missier bat lill-ibnu biex ikun is-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqar li Ġesu u l-iben ta' Alla, Alla jammar fih u hu f'Alla. Hekk aħna rafna l-imħabba li Alla għandu għalina u hemm minnija. Alla mħabba u min jammar fl-imħabba jammar f'Alla u Alla fih. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Flimkien inwieġbu ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. Ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbierak il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. Flimkien ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. Kabru l-mulej miegħi u nollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni u minn kull biża' ħelisni flimkien. Ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej.
ħarsu lejh u tiddu bil-ferħ u wiċċkom ma jistħix. Dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semaw u mid-dwejjaq kollha tiegħu ħelsu flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. L-anġlu tal-mulej jammar madwar dawk li jibżaw minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħini il-bniedem li jistkenn fih. Flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ibżaw mill-mulej intom il-qaddisin tiegħu, għax xejn ma jkun jonqsu min jibża minnu, l-imkabbrin jiftaqru u jkunu bil-ġuħ. Min ifittex lill-mulej ma jkun jonqsu ebda ġid. Flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Jien id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej u min jimxi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu daħal fraħal u laqetu għandha waħda mara jisimha Marta. Din kellha oħta jisimha Marija li niżlet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħa fuq il-ħafna xogħol tad-dar. Imbagħad resqet u qaltlu, mulej m'intix tara kif oħti ħallit ix-xogħol kollu fuq biss. Mela jgħidilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabeż il-mulej u qalilha, Marta, Marta, inti tieħu rasek u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ. Imma ħaġa waħda hi meħtieġa. Marija li għażlet is-sem it-tajjeb u ma jitteħdilix. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Tradizzjonalment id-29 ta' Lulju kienet tiġi ċċelebrata it-tifkira ta' Santa Marta. Biss fit-2 ta' Frar ta' sentejn ilu 2021 il-Papa Franġisku emenda din it-tifkira biex tinkludi fiha wkoll il-memorja ta' Ħuta, Marija u Lazzru. Kien xieraq li jsir dan peress li tlieta li huma kienu ħbieb tal-qalba ta' Ġesu. Kienu jilqgħuh f'darhom biex jistrieħ u jitrejjaq. F'darhom f'Betanja il-mulej Ġesu seta' jaqsam fl-ispirtu ta' familja u ta' ħbiberija. Apprezzament li tant anki jinħass fl-istess kliem illi juża id-deskrizzjoni li jtina San Ġwan fil-Vanġelu tiegħu meta jgħidilna Ġesu kien iħobbhom lil Marta, lil Marija u lil Lazzru. Fih dan din il-familja kien il-post favorit fejn Ġesu kien jieqaf jistrieħ. U dan il-fatt tas-serħan tal-bżonn tas-serħan jurina li Ġesu kien bniedem bħalna. Hemm kien isib il-post fejn jirrilassa fost il-ħbieb. Dan jurina allura li l-ħajja mhijiex magħmula biss għax-xogħol. Importanti li wieħed isib ukoll il-ħin tal-mistrieħ jekk irid jibqa' iwettaq id-dmirijiet tiegħu sew. Il-ħajja mhix magħmula mix-xogħol biss. Kemm tisma' min jgħidlek xtaqta imma ma sibx ħin naqbes qabża sal-Knisja. Xtaqt immur qudiesa imma elf ħaġa u ma sibx iċ-ċans. Ma sibx ċans nitlob ftit fil-familja ngħidu rużarju flimkien. Hemm ukoll min jgħidlek imbagħad
imma jien nitlob waqt li naħdem. It-talba tiegħi hu x-xogħol. Tajjeb li titlob waqt li taħdem, imma ma jistax ikun li taħdem waqt li titlob. Importanti jkollna ftit sens ta' prioritajiet x'jiġi l-ewwel fil-ħajja. Ġesu lil Marta fakkara f'dan. Qabel il-ħidma importanti li nitolbu biex niġu gwidati, imdawla, imnebħa, msebħa, imsaħħa minn Alla. Qed ninsew illi jekk il-mulej ma jibnix id-dar għal xejn jitħabtu il-bennejja. Ġesu stess insisti jekk il-ferra tinqata' mit-sokk tinxef. Mingħajri jgħidilna ma tistgħu tagħmlu xejn. U da ħafna drabi ninsewh. Naħsbu li kollox jiddependi minna. Mela l-bżonn tax-xogħol u t-talb. Xogħol bla talb ma jiswiex. Ma jagħmilx sens lanqas li torbot idejk u tistenna l-bajtra taqa' f'ħalqek mis-sema. Titlob biss u ma taħdimx. It-tnejn imorru flimkien. U meta Ġesu ġie fid-dar tal-aħwa, u ġie wkoll biex iġib l-aħbar it-tajba, il-kelma tal-Alla. Al kuntrarju ta' oħta Marija, Marta din ma femitiex mill-ewwel. Bdiet gerger, għax waqt li Marija tat l-attenzjoni tagħha lil Ġesu, hi komplit bix-xogħol. Għajdilha tiġi tgħinni daqsxejn. Ma kien hemm xejn ħażin dwar dan. Però żbaljat għax ma għarfitx li kellha bżonn tisma' l-kelma tal-Alla. U għalhekk intliet b'ħafna tensjoni, b'ħafna ansjetà u inkwiet żejjed. Il-preżenza tal-Alla fostna li tnissel ferħ u serenità ġo fina u madwarna. Anke fost id-diffikultajiet, fost il-problemi u t-tbatija tal-ħajja. U allura mhux ta' bxejn u nagħlqu li Ġesu jistedinna. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Ħuti eżis li tilqa tisma' u taqdi lil-mulej huwa dak li jagħti sens lil-ħajja tagħna nisranija. Ejjew nitolbu li jkollna l-istess atteġġjamenti li kellhom l-aħwa ta' Betanja meta Ġesu kien jgħaddi d-dar tagħhom biex jistrieħ. Ngħidu flimkien, żommna fis-servizz tiegħek, mulej. Żommna fis-servizz tiegħek, mulej. Sabiex il-bnedmin kollha jsibu fil-Knisja dar miftuħa beraħ, iħossuhom milquwa u maħbuba bħalma kienet id-dar ta' Betanja għal Ġesu nitolbu. Żommna fis-servizz tiegħek, mulej. Sabiex il-mexxejja tal-popli ħabirku ħalli fid-dinja kulħadd ikollu saqaf fejn jisken nitolbu. Żommna fis-servizz tiegħek, mulej. Sabiex dawk li m'għandhomx dar fejn joqogħdu isibu min jilqahom u jaqdihom bl-istess imħabba li bija Marta kienet tilqa' għandha lil Ġesu nitolbu. Żommna fis-servizz tiegħek, mulej. Sabiex il-laqgħa tagħna ma' Ġesu fil-kelma u l-Ewkaristija bħal Marija tallimna nfittxu dak li jibqa' għal dejjem nitolbu. Żommna fis-servizz tiegħek, mulej. Atina mulej li kull ma nagħmlu jkun ta' ġieħa lik u ta' għajnuna għal ħutna fil-bżonn sabiex nagħtu xhieda tal-fidi u t-tama tagħna f'ibnek Ġesu Kristu sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna unxandru mulej leġubijiet kbar li inti għamilt fil-qaddisin Marta, Marija u Lazzru, fiċ-ċokon tagħna nitolbu l-kobor tiegħek biex kif lilek oġbitek ix-xhieda ta' mħabbithom, hekk ukoll joġbok tilqa' is-servizz tagħna għaddejja tiegħek bi Kristu sidna. Amen. Mulej magħkom, U miegħek ukoll. nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewa u xieraq tassew mulej Misser Qaddis, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemma tal-qaddisin fis-sema. U l-ġieħ li inti tagħtihom għall-merti tagħhom u ġieħ moti lill-istess doni tiegħek. Inti tallimna bl-eżempji ta' ħajjithom tiqaf magħna bil-għajnuna tat-talb tagħhom. Waħna mdawrin minn sħaba kbira ta' xita, b'qalbna qawwija niġru triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minn suġa minn wart li qatt ma jitbil bi Kristu sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qudussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħajl-ħobs radlek il-ħajr, birku qasmu ta' aħli dixxipli tiegħu qal, ħudu kullu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Walla tiegħi. Dik ukoll wara lik laħal kalċi reġarat il-ħajr, taħli dixxipli tiegħu qal. Ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubit. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Sinjur tiegħi. Sinjur tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra li xoġbok tilqana u l-qudiemek biex naqduk. Biċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li ilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna li nal-koll nitolbu kati li wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Sant, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikull li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u l-daħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek ħallilkom islim natikom islim tiegħi tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. ħaruf ta' Alla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħidnu bit-tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħidnu bit-tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċevejna mulej il-ġisem imqaddes u d-dem mażiż ta' ibnek il-waħdini. Għamel li din it-qarbina dejna ninfatmu mill-fruat tal-art biex fuq l-eżempju ta' Santa Marta, Marija u Lazzru inħobbuk dejjem iżjed minn qalbna. Ħalli naslu fil-ena bla tmiem tad-dera tiegħek fis-sema.
bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom, U miegħek ukoll. iberrikom Alla li jista' kollox, il-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Marru għejxu fil-paċi ta' Krist. Inroddu ħajr lill-Alla. Kif naslu fit-tmiem il-quddisa ċċelebrata minn Monsinjur Joe Bajjada, infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tara isma tal-btana ħlisenna u jqafmana. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma orina l-inti jomna għalik isma tal-btana. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li ktar jaħti għandhom bżonn il-ħliena tiegħek. Fl-ewwel misteru tal-fern nikkonsidraw meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatejna llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek
imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom għalik isma tal tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Fit-tieni misterju nikkonsidraw meta Sitna Marija barret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna gnubiedna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijomna għalik jisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Fit-tielet misterju nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Issirna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kull li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek
imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna li kisma talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fir-raba' misterju nikkonsidraw meta Sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Bissirna li inti fis-smewijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mibnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna dnubietna,
eħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fil-ħames u l-aħħar misterju nikkonsidraw. Meta sidna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli tritin, kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-dubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-iktar li jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-turufnati u li tefa. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli titin kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija Lawretana.
mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu ilqa it-talb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna. Missier etern Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġib, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-dusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rabta il-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella s-sema, itlob għalina, sultana tar-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Affrilna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Iraslu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-fidi, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina l-koll, mexxina fi triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u l-ħarsien minn kull deni. Amen. San Giuseppe,
Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocku, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna it-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.